Il-ħamis filgħaxija jiltaqa l-ewwel darba l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista wara r-riżenja ta' Jeffrey Pullicino Orlando mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u mill-Partit Nazzjonalista. F'din il-laqgha kienet fil-fatt diskussa s-sitwazzjoni politika wara li din ir-riżenja waslet biex ikun hawn l-ewwel gvern ta' koalizzjoni minn wara l-indipendenza l-hawn. L-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kellu wkoll jiddiskuti t-talba tad-deputat Franco De Bono biex tkun irtirata d-deċiżjoni li ma jitħallix il-kontest tal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Madankollu fuq talba tad-deputat innifsu din it-talba kienet posposta tal-ġurnata oħra wara li Franco De Bono ma setax jattendi. One News jinsab informat li fil-laqgħa kienet diskussa l-qagħda ekonomika tal-pajjiż bi preżentazzjoni mill-Ministru Tonio Fenech bħalsa partikolari lejn il-budget għas-sena d-dieħla. Fil-waqt li d-deputati kollha fil-maġġoranza tagħhom għażlu li ma jikkummentawx ma' One News la huma deħlin għall-laqgħa u lanqas huma ħerġin mill-laqgħa, spikka l-kumment tal-Ministru Austin Gatt li għażel li għaddi kummenti dispreġġattivi fil-konfront tal-Mexxej Laburita Joseph Muscat. Ministru, x'inhu l-iskop ta' din il-laqgħa? Illi ngħaddu biż-żmien ġew Muscat. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi li kien l-aħħar wieħed li ħareġ mill-bini tad-dar ċentrali qal li ma kellu l-ebda kummenti x'jagħmel.